Sal-Aħħar ta' Lulju se jitlestew sitt mitt Qabar Ġdid fiċ-ċimiterju tal-Addolorata kif baqgħu għaddejjin ix-xogħlijiet fuq l-estensjoni taċ-ċimiterju. Fl-istess ħin fix-xhur ta' wara se jibda proċess legali li bih jibda x-xiri tal-oqbra skont il-konvenji li diġà huma iffirmati mill-Gvern. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearne żar is-sit tal-estensjoni li hu mifrux fuq medda ta' 26,000 metru kwadru. Hawn sosta li b'kollox se jinbnew 2800 qabar. Jfisser li fil-ġimgħat li ġejjin nkunu nistgħu nibdu nagħlqu l-ewwel kuntratti għall-użu ta' dawn l-oqbra fl-estensjoni tal-Addolorata. Jfisser ukoll li fiż-żmien ftit xhur oħra ħajkonna l-ewwel 600 qabar lest parti mill-estensjoni ta' kważi 3000 qabar ġdid. Irrid ngħid li għad fadal xi ftit oqbra li jistgħu jiġu akkwistati u biex jagħmel hekk wieħed irid jagħmel appuntament mad Dipartiment tal-Saħħa tal-Ambjent. Bħala parti minn dan il-proġett qed isir ukoll restawr ta' diversi stati u binjiet ta' valur arkitettoniku bħal kappella taċ-ċimiterju kif ukoll it-tisbieħ ġenerali u l-manutenzjoni taċ-ċimiterju tal-Addolorata. Il-proġett qed isir mill-konċessjonarju Camposanto. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.